F'taslim għaf dik li suppost kellha tkun dimostrazzjoni nazzjonali, esponenti tal-Partit Nazzjonalista evidentament kienu fiżikament hemm biex jorkestraw l-attività li komplet fuq dik ta' nhar il-Ħadd, jiġifieri f'tajjir u insulti lejn l-istituzzjonijiet ta' pajjiżna. Aħna dilna hawnhekk biex nerġgħu nisħu lill-Avukat Ġenerali u l-Kummissarju tal-Pulizija jitneħħew. Fost dawk preżenti kien hemm l-istrateġista u l-moħħ wara l-establishment nazzjonalista Richard Kakija Caruana li uża d-dimostrazzjoni biex jitħaq daħka ma' Father Joe Borch. Preżenti wkoll kien hemm il-membru Ewroparlamentari David Kaza li minkejja li mar din id-dimostrazzjoni fil-Parlament Ewropew ivvota favur emendi li għandu daqqa ta' ħarta l-qtil ta' Daphne Caruana Galizia kif qalet il-membru Ewroparlamentari Franċiża Virginie Rosier. Bħal dik ta' nhar il-Ħadd, il-loġistika ta' din id-dimostrazzjoni f'taslima ħaħsiba Michael Fenech Adami. Sa dan it-tant il-kap nazzjonalista Adrian D'Elia ma dar imkien fil-protesta li għalija kien hemm numru ta' deputati nazzjonalisti oħra li żgur mhux jaraw għajn m'għajn miegħu. Fost dawk kien hemm Simon Busuttil, Carola Colina, Tony Bezzina u Chris Said. F'botta ċara u fatta ribellioni kontra l-kap, qabel il-protesta Chris Said kiteb fuq Twitter li hu se jkun hemm messaġġ li jista' jinftiehem li mhux l-istess jista' jagħmel D'Elia. Aktar qabel il-protesta bilan li raqqa il-pannu bil-qara aħmar, D'Elia skuża ruħu u bat apoloġija lill-familja ta' Daphne Caruana Galizia. Apoloġija li ma niżlet xejn tajjeb ma' oħt Caruana Galizia. Fil-fatt fuq il-profil tagħha ta' Facebook, Corinne Vella lil D'Elia ma ħallitux b'xejn. Vella qalet li D'Elia m'għandux juża l-mewt ta' Caruana Galizia għal iskopijiet tiegħu. Dan fl-isfond li matul ħajta, D'Elia xeba insulenta.